Il-karozza waqfet, sparawli u komplew fi triqthom. Fil-qorti komplet il-kompilazzjoni fil-każ tal-qtil tal-Lassana Cissé fejn Francesco Fenech ta' 21 sena u Loren Scicluna ta' 22 sena qed jiġu akkużati bil-qtil ta' Lassana Cissé. Fenech u Scicluna l-tnejn huma soldati tal-Forzi Armati ta' Malta qed jiġu akkużati wkoll bl-attentat ta' qtil ta' persuni oħra f'Ħalfar lura fi frar u f'April f'każijiet separati. Huwa maħsub li Fenech spara fuq il-vittma ta' 42 sena waqt li Scicluna sa il-vettura. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Keith Arnaud u Trevor Micallef fil-waqt li Arthur Azzopardi kien preżenti bħala parti ċivili għall-familja tal-vittma. Quddiem il-maġistrati Farrugia Ibrahim Bach assistit mill-interpretu ta' xhieda tiegħu u beda billi qal l-qorti li kien ġie f'Malta x'ħabib tiegħu qallu li f'Malta ma kien hemm l-ebda razziżmu. Bach kompla li fil-lejl tal-inċident huwa telaq mid-dar biex jara logħba futbol f'ħanut tal-logħb tal-azzard f'Birzebbuġa flimkien ma' sħabu fejn baqa' sal-10:30 ta' filgħaxija. Minn hawn Bach telaq ma' sieħbu u bdew mixjin lura lejn id-dar. Smajna ħoss ta' arma tan-nar. Ma ħsibniex li kienet arma għall-ewwel u waqafna. Bach qal li komplew mixjin u ra karozza għaddejja lejn id-direzzjoni ta' Ħalfar fejn kienu qed jgħixu. Għalkemm ma setax jiftakar kemm il-tir sema u qal li ħass xi ħaġa tolqtu, nniżżel il-qalziet u ra ferita ta' bullets li ġew min-naħa tax-xelluk tiegħu. Bach kompla jgħid li ma kienx jaf jekk it-tiri ġewx mix-xufier jew mill-ġenb tal-passiġġier tal-karozza. Ħarist lihom wara li sparawli. Kien hawnhekk fejn ħareġ il-mowbajl u ċempel il-ħabib tiegħu biex jgħidlu jċempel il-pulizija. L-uffiċjal qal li l-istorja ta' Loren Scicluna ma kienitx tagħmel sens. Scicluna qal lill-pulizija dwar l-arma u l-ammunizzjoni iżda għal darbtejn saħaq li ma sparax. Uffiċjal ieħor tas-CID qal li Scicluna kompla jirrepeti li ma kienx hu imma li kien Francesco Fenech li spara l-isparaturi. Arnaud talab lill-qorti tordna t-teħid tal-vettura reġistrata f'isem Fenech kif fil-fatt għamlet biex isiru t-testijiet kollha meħtieġa biex jiġi determinat jekk il-karozza kienitx il-karozza li deret fis-CCTV f'diversi postijiet. Finalment l-avukat Arthur Azzopardi talab biex il-katavru tal-ġisem tal-Lassana Cissé jinħeles għat-tfin u kien hawnhekk fejn il-qorti ddikjarat li l-korp m'għadux meħtieġ għall-investigazzjoni. Fuq ordni tal-President ta' Malta George Vella, iż-żewġ soldati kienu ġew sospiżi mill-Forzi Armati fil-waqt li għaddejja inkjesta interna. Fil-waqt li l-avukati Gianella De Marco, Chris Buscetta, Julian Farrugia u Franco De Bono deru għall-akkużati huma qed ikompli jkontestaw l-akkużi ta' dak li hu maħsub li huwa l-ewwel qtil f'Malta b'motivazzjoni razzjali. Il-każ se jkompli fil-25 ta' Lulju.